L-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin jikkritika l-fatt li għall-ewwel darba l-Gvern ħalla lill-ġurnalisti mingħajr press cards li jintużaw biex dawn ikunu jistgħu jaċċessaw konferenzi tal-aħbarijiet u attivitajiet oħra li jsiru matul is-sena bħala parti minn xogħolhom. Fil-fatt fil-bidu ta' din is-sena l-ġurnalisti nataw biss access cards minflok il-press card li kienet tingħata kull sena. Fid-dawl ta' dan l-IGM iddikjara li l-ġurnalisti ma jistgħux jibqgħu mingħajr press cards, tant li l-istitut se jkunu li fil-ġranet li ġejjin joħroġ applikazzjoni għal ġurnalisti sabiex jingħaqdu mal-IGM u eventwalment jingħataw press card f'isem l-IGM stess. Intqal ukoll li Malta l-unika pajjiż li fih m'għandniex union li tirrappreżenta lill-ġurnalisti. U għalhekk li l-IGM qed tagħmel minn kollox sabiex eventwalment jinbidel f'union li tieħu ħsieb id-drittijiet tal-ġurnalisti. Membri tal-IGM iddikjaraw dan waqt konferenza tal-aħbarijiet li matula nataw id-dettalji dwar id-29 edizzjoni tal-Malta Journalism Awards li din is-sena ser issir nhar is-Sibt 13 ta' Lulju. Dan tħabbar is-Sibt filgħodu waqt it-tneddija tal-IGM Awards. Nigel Mifsud, is-Segretarju Ġenerali tal-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin, stqar kif din is-sena s-serata finali tal-awards ser issir ġewwa Forti Sant'Angelo fil-Birgu, bil-finalisti tħabbru nhar il-15 ta' Ġunju ġewwa The Palace Hotel. Preżenti għat-tnedija kien hemm ukoll iċ-Chairperson tal-IGM Yannick Paċ u l-Viċi Chairperson Rodrika Ġus. Is-sottomissjonijiet għal din is-sena ser jintlaqgħu sa 13 ta' April fejn kull ġurnalist qed jintalab jibgħat massimu ta' sottomissjoni waħda l kull kategorija, għal kontrarju ta' snin ta' qabel fejn il-ġurnalisti kienu jintalbu jibgħatu 3 sottomissjonijiet. Rodrika Ġus spjega kif din is-sena ser ikun hemm 18 kategorija, fosthom titli ġodda inkluż għal xogħlijiet li ġew ippubblikati fuq portals jew midja soċjali. Dan sabiex aktar ġurnalisti jiġu mħeġġa jieħdu sehem f'dawn l-awards minħabba li llum il-ġurnata l-midja soċjali saret ferm popolari.